L-attakki kontinwi mill-eks uffiċjal ta' Kastilja Neville Gaffa muma qed jaqtaw xejn u kien imississa li l-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela illi spiċċa fil-mira ta' attakk minn Neville Gaffa. Fi blog illi pubblika online, l-esponent laborista li kien ingħata ġob f'Kastilja mill-Prim Ministru Robert Abela iżda spiċċat qaċċat fetaħ attakk fuq Ġotjena Bela fejn fi kliemu spjega illi fil-waqt li l-Ministru mar jippoppa sidru quddiem il-kameras mijiet ta' ċittadini Maltin qed jirċievu appuntament mill-isptar għal frar tal-2027. Xi ħaġa li Net News jista' jikkonferma b'mod indipendenti. Fil-kitba tiegħu Neville Gaffa qal li skont hu jum il-31 ta' Marzu huwa jum li jiġi ċelebrat fih numru ta' salvagwardji fosthom fl-edukazzjoni u s-saħħa u fil-waqt li Ġotjena Bela mar jippoppa sidru anzjani li lanqas jifilħu jagħmlu pass qed jirċievu appuntament għal clinics tal-Isptar Mater Dei għal frar tas-sena 2027. Fl-aħħar jiem Neville Gaffa fetaħ attakk fuq numru ta' ministri tal-kabinett ta' Robert Abela, saħansitra anka fuq kandidati prospettivi tal-Partit Laborista għall-elezzjoni ġenerali illi jmiss, fejn propju ftit tal-ġimgħat ilu iddikjara anka li l-Partit Laborista jeħtieġ new thinking fejn jidħol il-komunikazzjoni tal-partit. Attakk ċar lejn il-kap tal-komunikazzjoni tal-Labor Norma Saliba. Tantu hekk illi Gaffa iddikjara li dan id-gergir jgħiduh id-delegati, uffiċjali, membri tal-kabinett u membri parlamentari. Iżda skontu ħadd m'għandu l-ħila jitkellem fl-apert.